Bejn il-Belt u Witlajn fi xlok ta' Malta, tim ta' riċerkaturi lokali u anke internazzjonali sabu ammonti ta' ilma ħelu taħt l-art f'żewġ postijiet separati. Dan ħabritu l-Università ta' Malta permezz ta' stqarrija e kif spjegat li din l-iskoperta hija bbażata fuq proġett ta' riċerka lura fl-2018 u l-involvit spedizzjoni minn tim ta' xjentisti. Fil-Fatwa News iltaqgħu tkellem mal-professur Erin Mikallef mid-Dipartiment tal-Ġeoxjenza fl-Università ta' Malta li mexxaħ dan l-istudju u għafisser din is-sejba bħala waħda importanti. Din il-riżorsa li sibna billi nużaw dal-equipment naħsbu li ġiet iffurmat 20,000 sena ilu għaliex dak iż-żmien il-livell tal-ilma baħar kien iktar baxx, dik il-ħiet tal-baħar kien exposed, ġifieri kien art normali u kienet taqqa' x-xita u forma dan il-groundwater body. Però mbagħad għamilna wkoll xogħol b'numerical modeling li jindika li hemm żona oħra iktar biċin il-kosta, forsi għandha wissa ta' 1 kilometer, ta' ilma ħelu wkoll. U dik probabbli hija daqsxejn iktar żgħira fl-età. Jista' jkun li għandek l-ilma ħelu minn fuq l-art li ħireġ ukoll. Fisser kif l-ilma ħelu mal-kosta jista' jerġa' jimtela b'mod naturali għaliex kollox jindika li l-ilma ġej minn blat porus. Dak viċin il-kosta il-ġeoloġija hija l-istess, però hemm il-probabilità li qed jiġi recharged dan iż-żmien ukoll. Ġifieri jekk nibdew nużawh b'ammont sostenibbli, jista' jkompli jiġi recharged fil-futur ukoll. Temm jgħid kif fil-futur qrib ikun tajjeb li dawn is-sejbiet ta' ilma tajjeb għax-xorb ikunu konsidrati bħala strateġiji alternattivi tal-ilma għal pajjiżna. Quddiem naħseb ikun tajjeb li nikkonsidraw anke daw il-groundwater bodies ġodda li sibna f'dawn il-konsiderazzjonijiet.